Brian Tonna u Karl Cini, l-awdituri li kienu jmexxu l-kumpanija Nexia BT, għażlu li ma jirrispondu għall-ebda domanda magħmula mill-bord tal-inkjesta peress li bħalissa jinsabu taħt investigazzjoni u fuq police bail u għalhekk għażlu li ma jwieġbu ebda domanda. Dan biex ma jinkriminawx lilhom infushom. L-imħallef Michael Mallia mill-bosta mistoqsijiet fuq diversi kumpaniji u anke fuq l-ex Prim Ministru Joseph Muscat bi Brian Tonna u Karl Cini dejjem jażlu li ma jirrispondux. Saru anke domandi fost oħrajn fuq Pilatus Bank, Konrad Mitsuki Ċkembri fuq il-korruzzjoni ta' beħ tal-passaporti u anke fuq il-korruzzjoni fl-Electrogas, iżda anke hawn ir-risposta dejjem kienet l-istess mit-tnejn li huma nażel illi ma nirrispondix. L-imħallef staqsihom ukoll fuq entitajiet differenti bħal Willerby Trading, Mossack Fonseca u l-FIU u għal darb'oħra Tonna u Cini għażlu li jibqgħu siekta. Saru wkoll diversi domandi mill-avukat Jason Azzopardi fuq meta Tonna l-ewwel daħal Kastilja u jekk kellux uffiċċju f'Kastilja u meta kien l-aħħar li mar il-Panama jekk huwiex frodist, jekk għadx ħasel il-flus tal-klijenti u minnu sit e-grant. Anke hawn ix-xut għażel illi ma jirrispondix. Dan kollu seħħ meta kompliet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia illi lan tagħha hu li tistabilixxi jekk setax sar xi ħaġa mill-istat biex dan l-omiċidju ma jseħħx. L-avukat ta' Brian Tonna, Stephen Tonna l-ewwel, mill-ewwel informa lil bord li l-klijenti jew jixtieq jagħmel użu mid-dritt li jibqa' sieket u ma jweġibx għall-ebda mistoqsija li ssirlu. L-imħallef Michael Mallia qal lill-avukat li jixtiequ jagħmlu mistoqsijiet lil Tonna u allura jista' jagħżel hu jekk jogħġobhomx jew le. F'Settembru li għadda Karl Cini u Brian Tonna kienu ġew arrestati mill-pulizija u ngħataw il-police bail. Kienu ġew ukoll ifriżati l-assi tagħhom.